Millum tibda sena skolastika ġdida. Il-bankiet tal-iskola jerġgħu jimtlew bl-istudenti li ikunu qattaw 3 xhur il-bogħod mill-Pitazzi u mill-Kodba. F'Għawdex ma' 3000 tifel u tifla se jibdew sena skolastika oħra. Dawn jinkludu fost l-oħrajn tal-kindergarten, tal-primarja, tas-sekondarja kif ukoll post-sekondarja. Fil-fatt, millum 315 tifel u tifla Awċija bdew jew komplew jattendu l-kindergarten fi skejjel tal-Gvern. Kważi 1100 student qed jattendu skejjel primarji, fil-waqt li kważi 1200 student ieħor qed jattendu skejjel sekondarji tal-Gvern. Iktar minn 500 student ieħor qed jattendu l-iskola post-sekondarja Serem Mejrefalo. ċertament li kull skola tkun ilha tħejji għal sena skolastika ġdida minn xhur qabel, kif jgħidulna żewġ kapijiet ta' żewġ skejjel f'Għawdex, waħda tal-primarja u l-oħra tas-sekondarja. Il-preparamenti jibdew mhux eżatt fil-bidu tas-sajf, jibdew mill-iskola skolastika ta' qabel, jiġifieri bejn jitwierek għal Mejju it-tfal tal-primarji jibdew jiġu għat-transition exercise fejn jiġu mal-ġinituri tagħhom, l-iskola tagħna, jaraw l-iskola, jattendu għal xi lezzjoni biex ikollhom esperjenza, ikollhom taste ta' xi tfisser skola sekondarja. L-istess tip ta' preparazzjoni għalkemm fuq skala iżgħar issir fl-iskola primarja tax-Xewkija. Ħedma tant tkun bdiet mis-sena ta' qabel. ċirka Ottubru-Novembru nirċievu il-book requisition mid-Dipartiment, mid-Direttorat, u fih aħna niżlu kemm hemm proġettati tfal bejn wieħed ieħor għas-sena d-dieħla, kemm ikollna bżonn ta' kodba, textbooks jew workbooks. Realtà li qed tiffaċċja s-sistema edukattiva f'Għawdex hija t-tnaqqis fin-numru tal-istudenti. Minn statistika li għandu f'idejh dan l-istazzjon, f'temp ta' sentejn biss l-ammont ta' tfal fil-kindergarten naqsu bi 33. L-istudenti ta' skejjel primarji tal-Gvern naqsu b'115, l-istudenti ta' skejjel sekondarji naqsu b'aktar minn 220, fil-waqt li l-istudenti fi skejjel post-sekondarji naqsu bi kważi 70.